Il-Partit Nazzjonalista ddeskriva l-iżbalji ta' miljuni kbar ta' euro f'numru ta' proposti bħala typos, jiġifieri daqs li kieku xi żbalji żgħar fl-ortografija. Dan iddikjaraħ permezz tad-deputata tiegħu Janice Ketkuti li kienet qed tieħu sehem f'dibattitu mal-Ministru Mirjam Dalli fil-programm Popolin fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-erba' filgħaxija. Dan wara li l-preżentatur Quintin Sherry staqsa lil Ketkuti dwar tali żbalji li karatterizzaw il-proposti ippreżentati mill-Kapel Xburġ u anke kif stampati fil-programm elettorali nazzjonalista u dwarhom irrapportat it-Times. Ketkuti b'iskumdita kbira u anke jekk kienet qed tantiċipa mistoqsija simili, irrikorrid biex tiġġustifika dawn l-iżbalji bħala typos. Il-medja lokali identifikat numru ta' żbalji fil-manifest elettorali. Tħoss li dawn l-iżbalji qed innaqsu mill-kredibilità tal-manifest innifsu ta' dak li intom bħala partit qed tippruvaw tresqu. Dil-mistoqsija immaġinajt li ħad istaqsijeli. Jiena ngħidlek Quintin li. Għax probabbilment mhux nistaqsijħina biss, mhux hekk? Le, għax hija l-iktar ħaġa ovvja li stennejt li ħatejli. Jiena rader milli nagħti importanza lil żball ta' typo. Nippreferi li nagħtu aktar attenzjoni għal dak li qegħdin ngħidu. Jiena ninkwieta mhux meta nara typo ħażina. Madana kollu l-preżentatur kompla jirremarka kif żbalji li jiswew miljuni kbar ta' euro mhumiex typos, imma żbalji li jistgħu jipperekolaw l-ekonomija ta' pajjiżna. F'dan il-manifest żbalji fejn jidħlu projezzjonijiet li sarfu f'miljuni mhumiex typo. Mhuwiex żball. Ngħidu żball ġust, imma kalkoli ħsiena li jistgħu jitfgħu l-ekonomija tal-pajjiż fi problemi kbar. U għandek raġun. Tix tuġibni imma. Le, tinwieġbek, għadni kif għatlek. Jiena għatlek illi l-iżbalji li kien hemm kienu żbalji ta' typos ma kienux żbalji ta' kalkoli. Kien hawnhekk li intervjeniet il-Ministru Mirjam Dalli fejn elenkat l-iżbalji tal-Partit Nazzjonalista li qed jiddeskrivihom bħala typos. L-iżbalji li Janice qed tgħidilna typo mhuma typos xejn. Jiġifieri, jekk nitkellmu dwar l-enerġija rinnovabbli, f'paġna punt 8 jgħidulna li din ħatitla l-30% sas-sena 2030, ftit paġna wara punt 24 jgħidulna li ħatitla għal 50% sas-sena 2030. Il-pompa tal-petrol fil-Mediterran għal l-Xburġ din hija l-ikbar weda li qed iressa. Mela fil-li jgħidilna li se jdaħħal 350 million euros minna, u mbagħad jgħidilna se jdaħħal 450 million euros minna, tiftaħ il-manifest insibu li fl-ewwel 5 snin se jdaħħal 0 minna. Mhijiex typo Janice.